Min ġewwa l-oratorju tal-Kurċifiss ġewwa l-parroċċa tal-Isla fejn tinżamm ġbija mirakoluża ta' Ġesu Redentur ser inxandrulkom xandira live fejn Fader Kit Bonnici, kappillan tal-parroċċa tal-Iklin, ser imexxi t-talba tal-Krunella tal-Ħniena Divinja. U wara jagħti bidu għall-eżerċizzji tar-Randan. Meta inti mitt Ġesu minnek tnislet il-ħajja għall-umanità u nfetaħ baħar ta' ħniena għad-dinja kollha. U għajn tal-ħajja, ħniena divina bla qies, imla id-dinja kollha u ferra lilek innifsek fuqna f'dan il-mument li qed ngħixu bħalissa. Odem u ilma li ħarġu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena għalina, jiena nafda fik. Amen. Nitolbu llum mod partikolari għal daw kollha li qegħdin joffru s-servizzi tagħhom fis-settur mediku f'pajjiżna u nitolbu wkoll għal familjari tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Jiena nemmen f'Alla, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu, Ibnu wieħed Sidna, li kien konċeput mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marja Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, mietu difnuh, niżel il-limbu mat-tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smawiet qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla, il-Missier li jista' kollox. Minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Għaddis Alla, għaddis qawwi, għaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha.
Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha.
fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Għaddis Alla, għaddis qawwi, għaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Għaddis Alla, għaddis qawwi, għaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Għaddis Alla, għaddis qawwi, għaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. O Ġesu ħanin, aħna nemnu fik u nafdaw fik. Enna għaliex aħna dajfa u blaħila, għatina l-grazzja li nwasluk lil-nedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk. U jkollna fiduċja fil-kobor bla qies ta' mħabbtek, sabiex nkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. Ir-Randan bħala żmien ta' talb, tkellimna fuq hekk il-bieraħ. U l-post tat-talb huwa l-qalb għadna l-bieraħ. Ir-Randan illum ħanitkellmu fuq ir-Randan bħala żmien ta' indiema. Huwa interessanti li l-ewwel kelma illi nsib li naqraw fil-liturġija tal-kelma kif jibda r-Randan fl-erba tal-Irmiet fras ir-Randan hija meħuda mill-ktieb tal-profezija ta' Ġoel kap 2. Dan jgħid il-mulej, erġgħu duru lejja b'qalbkom kollha. Dan hu il-programm tar-Randan. Żmien ta' talb, żmien ta' indiema. Il-post tal-indiema hija qalbi kif inhi illum. Bħal minix konsiljat li nistenna sada biex nitlob għax għada forsi jħossni aħjar, l-istess l-indiema. L-indiema hija xogħol tal-lum. Jekk illum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Hekk jgħallem is-salmista. L-indiema li jiddispjaċini minn nuqqasijiet tiegħi li nerġa' lura ant il-mulej bżelu u b'entużjażmu ġdid, b'reżoluzzjoni u ħeġġa rinnovata. Toġobni l-kelma tal-Papa San Giovanni Paolo II. Iftħu qalbkom beraħ għal Kristu. Din hi l-indiema. L-indiema mhux illi noqgħod isli l-imdejjaq. L-indiema hi li qalbi niftaħa beraħ għall-imħabba ta' Kristu. Issa, dana mhux xi ħaġa li nafas buttuna u tiġi, mhux instant da bħal kafè, mhux instant. Ifisser daqsxejn sforz u daqsxejn xogħol. Ifisser attività, dinamiżmu, sforz. Imma dejjem l-iktar wieħed li jridna nagħmlu dan mhux aħna imma Alla. Allura Alla dejjem qed jistedinna, iħeġġiġna, irresqilna qalbna għall-indiema. Allura x-xogħol tal-indiema huwa x-xogħol tiegħi, imma aktar minn hekk huwa x-xogħol ta' Alla fija. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u imħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom. L-indiema tatina il-paċi, tatina is-serħan.
Ħanistaqsi domanda lili u ħanistaqsija lilek. Meta jgħaddi dat inrandan? Meta tgħaddi l-COVID-19 f'Malta? Issa meta ma nafux. X'tip il-mulej, x'tip ta' nisrani ħajsibni? Ħanibqa' l-istess kif jien? Jew dan iż-żmien ikun żmien li fih inkun identifikajt areas of growth ġewwa fija u inkun kbirt spiritualment. L-indiema tgħinni biex nikber. Għax Alla għal bniedma u sobjina qatt ma jwarraba. Meta niċċekken quddiem Alla umiljat niedem sobien, għandi mal-ewwel post jilqani fil-qalb tal-Alla. Bħalma is-supervja lill-Alla iddejqu fina, hekk il-qalb tal-Alla tinħall meta tarana niċċekknu qudiemu niedma u sobiena. Imma li nixtieqek tismani ngħid illum huwa dan. U rrid nismagħha jien ukoll bil-widnejn ta' qalbi u int ukoll bil-widnejn ta' qlubna. Tippruvax imma li l-indiema u l-konverżjoni li tiġi magħha tagħmilha waħdek. Biex ikollna randan effettiv hemm bżonn li nistiednu lill-Ispirtu Santu biex imexxina, idawwalna u jwennisna. Il-talb huwa xogħol tiegħi mal-Ispirtu Santu, l-indiema hija wkoll xogħol tiegħi bl-għajnuna enormi tal-Ispirtu Santu. Jekk jiena ħanipprova dan il-pellegrinaġġ ta' nagħmlu waħdi, wara ftit ħanieqaf u ħanotor. Imma l-Ispirtu Santu jallimni biex nagħmilha bil-għaqal u bil-perseveranza, anke meta nibda ngħejja u meta nibda nitlef il-motivazzjoni. L-Ispirtu Santu wkoll jallimni il-prioritajiet ta' x'għandi nagħmel l-ewwel u x'għandi nħalli għal għada. Għax jekk ħanagħmilha waħdi l-indiema ħanitmexxa forsi mill-kundanna u mill-ħtija, imma meta jiġi l-Ispirtu Santu biex jenni jallimni nkun immexxi mill-imħabba. San Ġwan tas-Salib l-Ispirtu Santu jsejjaħlu il-fjamma ħajja tal-imħabba. U l-imħabba tatina aktar enerġija u enerġija isbaħ milli tagħti l-ħtija, milli tagħti l-biża'. Allura dan ir-randan huwa żmien li nistiednu lill-Ispirtu Santu dejjem aktar f'ħajjitna. Għax aħna għandna tentazzjoni li l-Ispirtu Santu noħorġuh fil-Mamudija, fil-Grizma u f'Pentekoste. Imbagħad nerġgħu npoġġuh fil-kabord, imma l-Ispirtu Santu l-ħin kollu għandna bżonnu. Il-ħin kollu. Allura illum matul il-ġurnata, l-lejla, matul il-lejl għada, ejja Spiritu Qaddis, ejja. U l-Ispirtu Santu jiġi b'ħafna ġentilezza, b'ħafna kalma u b'ħafna mħabba. Jekk nagħmel dan il-pellegrinaġġ ta' ndiema waħdi, ħanħares biss lejn dak li nixtieq jien. Jekk ninvolvi l-Ispirtu Santu li huwa dinamiku, attiv, ser nagħmilha ma' Alla u kif jixtieq Alla. Tajjeb allura li nħares lej l-emejjel tiegħi lej kif inġib ruħi. Interessanti, Sant Ignazju ta' Loyola meta jallem kif neżaminaw il-kuxjenza jgħid hekk: Look at the day with gratitude. Meta neżamina l-kuxjenza mhux bil-lista ta' il-madoffijax ma' milċek. Ara xamilt, ara kif ħares lej il-ġurnata bi gratitudni. Umbagħad f'dik il-gratitudni jiena nistieden lill-Ispirtu tal-Alla biex xejn inħares lej l-emozzjoni prinċipali tal-ġurnata. Kif ħassni illum għajjien mejjed, anzjuż, inkwetat, ferħan, irrabjat, dwejja, sens taħtija, telqa u nitlob fuq dik
il-ħaġa partikolari. Fa naf kelli ħassejt affarijiet oħra, imma nifoka biss fuq dik. Jekk imbagħad ikun hemm mumenti meta nħoss li għandi nitlob maħfra l-Alla, l-importanti imma hija l-qalb, is-soba. Dan mhux eżerċizzju ta' x'għamilt u x'm'għamilx naqtaħħom mill-lista, imma eżerċizzju tal-qalb tiegħi ma' Alla, is-soba. Il-Katekizmu tal-Knisja Kattolika numru 1451 fuq il-qrar jgħid hekk: is-soba hija l-ewwel att li jrid jagħmel il-penitent, dak li ħajersaq biex iqer. Is-soba hija n-niket tar-ruħ u l-istmerrija ta' dnub flimkien mal-fema li wieħed bl-għajnuna tal-Alla qatt ma jidneb iżjed. U hawn xtaqt illi ngħid kelma żgħira fuq teżor li għandha l-Knisja u li ġieli inħalluh imsakkar fis-sejf jiġma' trab. U forsi ma tantx nagħmlu użu minnu. Jew ma nagħmlux użu minnu kif nistgħu. Nużawh kultant jew nużawh inqas milli nistgħu. U dan huwa is-sagrament rik sabiħ tal-qrar, tar-rikonċiljazzjoni. Issa, ħafna drabi meta nitkellmu fuq is-sagrament tal-qrar immorru lejn it-tekst tal-parabola tal-iben il-ħali. U għandek il-5 affarijiet li tista' li għandek tagħmel li jagħmel l-iben il-ħali li nistgħu nagħmlu aħna qabel inqerru, hemm ħafna affarijiet sbieħ f'dik il-parabola. Imma jiena ħanieħu l-libertà li nuża u nistiednek biex tuża inti wkoll ir-rakkont minn Ġwanni kap 11, 17 sa 44, Ġwanni kap 11, 17 sa 44 fuq il-qawmin tal-Lażru mill-imwiet. Dan għaliex Santu Wistin jaqbad dan it-tekst u jgħid dak li jiġri lil-Lażru huwa dak li jiġri lili u lilek fis-sagrament tal-qrar. U jmur oltre fil-Magħmudija, aħna nqumu mill-imwiet ma' Kristu jagħtina ħajja ġdida, meta dik il-ħajja nitilfuha, Kristu mill-qiegħnet ta' qalbu ikun rid jerġa' jqajjimna mill-mewt u dnub u jerġa' jagħtina ħajja ġdida. Bħalma ta' lil-Lażru ħajja ġdida jagħti lilna. Allura issejjaħ l-sagrament ta' rikonċiljazzjoni it-tieni Magħmudija. Mela, għandna lil-Lażru mejjed u jinten infaxxat fil-mewt tiegħu huwa simbolu tiegħi u tiegħek meta nkunu qegħdin dik id-daqsxejn bogħod minn Alla, jew kultant iktar minn daqsxejn, imħassrin mitfurin fil-patterns li għażilna li mhux dejjem ikunu jogħġbu lill-Alla fid-dnub. Fi kliem ieħor l-indiema teħlisni mill-irwejjaħ jintnu tal-faxxex tal-mewt u tagħtini qalb ġdida. L-indiema hija bżonn. Għax jekk il-figura tal-Lażru infaxxat jintemm f'mewtu jirrappreżenta lill-midneb, il-qawmien tal-Lażru jirrappreżenta il-qawmien tagħna għall-ħajja tal-grazzja permezz tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni tal-qrar. U hemm 3 ordnijiet ta' Ġesu f'dak ir-rakkont. L-ewwel waħda hija kellu Kristu resaq lejn il-qabar li kellu l-ġebla kbira mqiegħda fuqu. U l-ewwel ordni li ta' neħħu l-ġebla. Meta nindem mal-Ispirtu Santu, bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu, jien ukoll nisma' il-kmand ta' Ġesu, neħħu l-ġebla. Santu Wistin jgħid li dak huwa l-kmand lis-saċerdoti biex jaħfru id-dnubiet u jneħħu bil-kliem għaddis tal-assoluzzjoni innaħħu
il-ġebla tat-toqol ta' dnub li jkun qiegħed jaffeċ il-bniedem ittaqqallu qalbu. Neħħu l-ġebla. Neħħi l-iskandli li qed tagħti bi kliemek u bemilek, l-iskandli li huma tqal bħal ġebla ta' tħin. Neħħi dawk l-okkażjonijiet ta' dnub li qed ifixkluk. Neħħi l-ħażen minn qalbek, minn xuftejk, minn ħajtik. Dan hu li jiġru fil-qrar bil-maħfra ta' dnubiet. Il-kliem ħelu tal-assoluzzjoni. Jien naħfirlek dnubietek kollha fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U meta tisma' dak il-kliem, dik il-ġebla qed titneħħa minn quddiemek. L-ewwel ordni lis-saċerdot. It-tieni ordni hija lili meta mmur inqer lill-penitent Lażru oħroġ. U minflok Lażru jsejħilna bisimna. Oħroġ minn dawk il-faxix. Oħroġ mill-jasar tal-vizzi, forsi mill-jasar tat-sektik żejjed, tal-ass, tas-serq, tal-alkohol. Oħroġ. Oħroġ mit-telqa, mill-las, mill-bruda, mid-disperazzjoni, mill-egoizmu. It-tielet ordni ta' Kristu hija lil dawk li kien hemm hemmhekk, lill-komunità allura. Ħollulu il-faxix. Il-fejqan sħiħ tiegħi issir fiħdan il-komunità. Hija l-komunità li tgħinni u jien parti minn komunità li ngħin il-ħadd ieħor biex inħollu il-faxex ta' xulxin. Ħalli nfejqu il-feriti ta' xulxin. Ngħinu lil xulxin billi nħollu l-irbit tas-supervja flimkien bħala komunità tax-xeħħa, taż-żina, l-ġibda żejda li l-pjaċiri tal-ġisem, tal-gula, tal-vendetta, tal-mibeda, tal-korla, tal-lejra, tal-las fil-ħwejjeġ talla. X'qed nipprova ngħid? Il-qrar huwa sagrament illi jġib il-fejqan. Li jġib jibda mill-indiema, mis-soba, bl-għajnuna tal-Ispirtu Talla, imma mbagħad li jagħtina ħajja ġdida. U llum xtaqt illi nagħmel kuraġġ lilek u lili. Inkomplu nħobbuh dan is-sagrament. Il-miraklu ta' Lażru jerġa' jseħħ fina illum stess bħalma seħħ f'Lażru dakinhar. Imbagħad tiġi l-konverżjoni, l-Ispirtu Santu stess jurini x'għandi nagħmel passi żgħar konkreti u effettivi u nagħmilhom minn qalbi bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Pereżempju, jekk ninduna li jien għandi familja żgħira u l-uliedi ma kontx qed irressaqhom biżżejjed lejn Alla. Issa x'ħan nagħmel dwarha? Bħalissa pereżempju iktibha bekidsinmalta.com. Mhux biex tużaħ kollu da, imma hemm ħafna resources bih biex anke bħalissa irresqu tfal tagħna lejn Alla. bekidsinmalta.com. Ma kontx qed nagħti ħin biżżejjed il-ommi anzjana, mela allura ma tantx hempel indum dik il-ftit ħin aktar magħha. B'ħafna mħabba. Mela, tibżax tindem, tiftaħ qalbek beraħ quddiem Kristu. Do it step by step, bil-kalma mal-Ispirtu Santu u fil-qrar ta' fissib il-fejqan. Jekk tħossok qed teħel, mur ant il-Madonna u toħorġok minn ħafna basal. Mur b'qalb sinċira u tgħineki. San Giovanni Pawlu, il-qrar, a major spiritual work. Nidħlu għalih b'soba, b'indiema u b'ġenerosità. Ir-randan it-tajjeb.